Is-sibt filgħodu One News kien preżenti għal laqgħa informali li saret bejn is-37 xufier li ġew sospiżi. Madankollu qegħdin nażlu li ma nxandrux il-filmati miġbuda biex nevitaw konsegwenzi negattivi fuq l-istess ħaddiema. Wara l-laqgħa huma spjegawna kif il-ġimgħa filgħodu għatta ħaddiema lmentaw li kienu rċevew pagi mnaqsa. Uħud sostnew li kienu ħadu paga li kienet 50 euro sa 200 euro inqas minn kemm kellhom jieħdu. Għalhekk grupp ta' xofiera li uħud minnhom kienu xogħol imxew lejn l-uffiċini tal-General Workers Union fil-belt stess biex jilmentaw. Ftit ħin wara reġgħu lura u kien ikkomunikat lilhom li l-management iddeċieda li dawk il-ħaddiema li marru l-laqgħa kienu ser jiġu sospiżi mix-xogħol iżda xorta jibqgħu jieħdu l-paga. Ix-xufiera sostnew li l-ħin qasir li damu fil-laqgħa mhux xejn meta kkumparat mal-ħin li jitilfu ħabba trakkijiet li jkunu biħsara. Ilmentaw ukoll dwar kemm huma bħala xufiera qed ikunu trattati ħażin kemm il-kumpanija u anke minn uħud mill-membri tal-pubbliku. Fi stqarrija l-General Workers Union qalet li wara x-xogħol li għamlet il-ħadd ser ikun hemm uffiċjali tal-Arriva fil-Venda l-Belt biex jaraw il-pagi li nħarġu. Kjarifikaw li l-aġġustamenti tal-pagi skont il-ftehim kollettiv il-ġdid ser joħorġu x-xahar li ġej. Il-Union qalet li m'għandha l-ebda tilwima industrijali mal-Arriva u li ma ħarġitx direttivi biex il-ħaddiema jieqfu mix-xogħol. Il-General Workers Union ħeġġet lil ħaddiema biex jqogħdu attenti minn individwi b'intenzjonijiet ulterjuri. Il-General Workers Union qalet li ser tiddefendi lix-xufiera meta dawn jidhru quddiem il-boards ta' dixxilpina. Intant kellem mal-Arriva ikkonferma li l-ħaddiema għalissa huma sospiżi, iżda deċiżjoni finali dwar din il-kwistjoni għandha tittieħed fil-jiem li ġejjin.